Jeremy Cardona, kunsillier nazzjonalista tal-Gżira, l-istess lokalità li kien jirrappreżenta Wayne Hewitt, qed jitlob lil Partit Nazzjonalista biex jiddistakka ruħu mill-kummenti ta' Hewitt li qajjar lil dawk ta' Delija bħala erba' tiqtates u anki sejħilhom bħala maħruqin. Jeremy Cardona kiteb fuq Facebook u talab lil kap Bernard Grech, lil viċi kap David Agius u anke lis segretarju ġenerali Francis Zamiddimek biex jiddistakkaw ruħhom. Cardona qal li Wayne Hewitt mhux fil-Partit Nazzjonalista. Intant l-attivist nazzjonalist John Borch kiteb lil Francis Zamiddimek fejn talbu biex jissospendi lil Wayne Hewitt li sejjaħlu bħala bniedem vojt. Borch qal li Zamiddimek huwa beżżieħ u mhux se jkeċċi lil Hewitt. Intant nies leali lejn Delija li reżenjaw mill-Partit Nazzjonalista fosthom anki ma baqgħux kunsilliera jirrappreżentaw lil partit immexxi minn Bernard Grech kitbu wkoll dwar dak li qal Hewitt. Fost dawn kien hemm Doriana Portelli li qalet li ħadet promozzjoni u minn ġurdien saret qattus. Dan b'referenza għal dak li kienet għajrita l-fazzjoni ta' Simon Busuttil li llum tinsab wara Bernard Grech. Horace Portelli mbagħad kiteb li hu gburi li hu qattus u b'mod sarkastiku qal lil Hewitt li kexkxu filwaqt li sejjaħlu bħala sur tużżana voti. Dan b'referenza għal prestazzjoni fqira li kellu Hewitt fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Wayne Hewitt huwa magħruf kemm hu viċin it-tmexxija ta' Bernard Grech fil-Partit Nazzjonalista u ħadem kemm felaħ biex jitwarrab Adrian Delija mill-kap tal-partit. Sa issa Bernard Grech baqa' sieket u bosta qed iqisu dan bħala mod kif qed jagħti r-riħ lil Wayne Hewitt biex ikompli jippersegwita lil fazzjoni ta' Delija li għad għandha preżenza fil-Partit Nazzjonalista.